Fuq ix-xandir nazzjonali komplet toħroġ fid-der il-qasma fil-Partit Nazzjonalista wara li l-kap nazzjonalista Adrian Delija kien kostret jirtira id-dimostrazzjoni tal-ħadd minħabba ġlied intern. Mistoqsi waqt il-programm Disset dwar li qam wara li ħabbar illi jrid jorganizza protesta l-ħadd, Clyde Pooley jipprova jmewwet il-fatt li kien kostret jirtira din il-protesta minħabba ġlied intern. Illum stess, nitkellmu kważi u rejtu li mankom strateġija għaliex fil-ħasejħu protesta u mbagħad kien hemm eku u għamuha li l-protesta mhux ħadd tkun tajba mhux ideali li tagħmlu l-protesta l-ħadd li għadda u rtirajtu minnha. Ġifieri din turi daqsxejn ta' li m'hemmx viżjoni, m'hemmx strateġija konkreta fija din. Mela l-ewwel nett, jiena ma tlekx li l-għaqda tagħna hija kwestjoni ta' strateġija. Meta mistoqsi kif il-Partit Nazzjonalista spiċċan qasam anki dwar kawża li suppost jaqblu dwarha, Pooley wieġeb hekk. Imma għax hekk aħna front wieħed fuq ħaġa li għandna nqasmu fuq din. Isma', ma naħsibx le. Fil-fatt Delija daq l-irtirata dwar il-protesta wara li n-nies ta' Simon Busuttil, inkluż is-sieħba tiegħu Kristina Ketkuti, ħarġu jattakkaw bil-qawwa din id-deċiżjoni li jorganizza il-protesta. Fi kliemhom Delija u l-Partit Nazzjonalista mhumiex kredibbli biex jorganizzaw din id-dimostrazzjoni. Tul il-programm Pooley der skomdu għall-aħħar iwieġeb dwar Simon Busuttil u l-ispazju li qiegħed jingħata mill-Partit Nazzjonalista. Offrejtulu programmi huwa marx, nifhmek sew? Jażel fejn ħoss li komdu jmur. Mistoqsi dwar il-fatt li l-fazzjoni ta' Delija mhix milquha min nies li qed jattendu għal protesti ta' Occupy Justice u Repubblika, Pooley qal li kienu 4 min nies li bdew jibbujawhom. Però mbagħad intom m'intomx milquajn, inti u Delija m'intomx milquajn rajnihom jibbujawkom xi ħriġtu. Le, l-ewwel naħseb jiena kien hemm sessjoni żgħira l-ewwel qed hemm maqdiet differenti illi għandhom ideoloġiji differenti. Le, hemm maqdiet differenti. Ġifieri koalizzjoni oħra tal-konfużjoni di? Huwa kompla jgħaddi kummenti dispreġġjattivi fuq dawk illi kienu għal protesta. Ovvjament hemm faxxa li kienet relattivament żgħira imma għamilna ġifdi l-protesta kollha kontra l-gvern. U għax kien hemm erba' għaddew kummenti, hemm x'ismu mbagħad f'daqqa waħda saret illi kien hemm xi protesta kontra Adrian Delija. Mistoqsi jikkundannax l-inċidenti violenti fil-protesti li ġabu wkoll il-kundanna ta' bosta fosthom anki l-Assoċjazzjoni u l-Union tal-Pulizija u l-Kunsill tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin, Pooley jipprova jmewwet dawn l-inċidenti. Ixxib xi xara fl-ġina x'imkien u jakkużalek kollox u qed issir violenza kontrina ejja. U flok sejjaħ għall-kalma hekk kif appellaw bosta korpi kostitwiti, Pooley qal li ma jeskludix li diżubbidjenza ċivili. U diżubbidjenza ċivili? Ma neskludu xejn. Sali ma punt? Ma neskludu xejn. Fil-programm ġie intervistat ukoll id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn illi rimarka dwar il-pass bla preċedent illi ħa l-Prim Ministru biex jissolva l-każ ta' Daphne Caruana Galizia. Illum il-priorità hi li nsolvu dan il-każ. U il-Prim Ministru juża l-għodot kollha inkluż proklama biex jasal għal min ordna dal-każ hija deċiżjoni koraġġuża. Chris Fearn wera ta' bilħaq kif l-istituzzjonijiet qegħdin jaħdmu u ma jħarsu lejn wiċċ ħadd. U jiena nisper issa li dawk in-nies illi kienu jgħidu l-istituzzjonijiet Maltin ma jaħdmux u marru jduru mal-Ewropa biex ixħoxxu kontra l-Kummissarju tal-Pulizija, kontra Qrati Maltin u kontra l-Pulizija. Għada, minn għada, jerġgħu morru fejn kienu. U jgħidu iva, l-Kummissarju huwa serju. Il-Pulizija qegħdin jaħdmu, qegħdin jiġu riżultati, mhux qed iħarsu lejn wiċċ. Malta hemm ir-rule of law. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.